Il-Kumitat tas-Suq Internu u l-Protezzjoni tal-Konsumatur fil-Parlament Ewropew tul il-jum tal-ħamis approva proposta tal-Membru Parlamentari Ewropew Peter Agius li titlob lill-Kummissjoni Ewropea tiffinanzja proġetti li jgawdu minnhom speċifikament produtturi żgħar ta' prodotti artiġjanali fil-Gżejjer fl-Unjoni Ewropea. Bis-saħħa ta' din il-proposta dawk li jipproduċu prodotti tipiċi kemm tal-ikel iżda anke oħrajn jistgħu jibbenefikaw minn promozzjoni fl-Ewropa minn fondi Ewropej biex pereżempju japplikaw għal protezzjoni ġeografika għal prodotti tagħhom jew biex jippromovu l-prodotti fuq l-internet. Il-Parlament Ewropew issa qed jitlob lill-Kummissjoni Ewropea biex tiżgura li jkun hemm proġetti pilota li jistgħu jgawdu minnhom artiġjanat fil-Gżejjer bħal Malta u Għawdeċ. Peter Agius saq li huwa importanti li l-benefiċċji tal-Ewropa jaslu għand kulħadd u jrid jiġi żgurat li l-Baġit Ewropew jgawdu minnha firxa wiesa ta' negozji, inkluż dawk żgħar li jipproduċu prodotti awtentiċi li jridu jiġu mejjuna biex jikbru fis-suq Ewropew. Il-proposta ta' Peter Agius iddaħħal artikolu ġdid fil-Baġit tal-Unjoni Ewropea biex jiġu mejjuna l-artiġġana reġjonali u dawk fil-Gżejjer li jistgħu jibbenefikaw minn netwerk biex jtejbu il-prattiċi tajba fl-imkien u jtejbu l-prodotti. Din hija l-ewwel darba li proposta baġitarja bħal din saret minn membru parlamentari Ewropew u Malti fil-qasam tas-suq intern.